F'din ix-xandira se nitkellmu dwar diversi postijiet ta' qima, kemm tal-passat kif ukoll tal-lum. Matul iż-żmien il-Maltin u l-Awċin minn dejjem kienu jinġabru f'dawn il-postijiet ta' qima biex jesprimu u jiċċelebraw it-twemmin tagħhom. Se naraw x'inhu tempju preistoriku. X'inhu ipoġew? Kif ikun katakombi? Se naraw x'inhi kappella u x'inhi knisja. U x'nifhmu meta ngħidu katidral. Fil-preistorja, jiġifieri f'dak iż-żmien imbiet meta l-bniedem kien għadu ma jużax il-kitba, naraw kif diġà kien hawn fil-Gżejjer Maltin postijiet fejn in-nies kienu jmorru joffru xi sagrifiċċju u jadoraw lill-Allat tagħhom. Kellhom it-tempji megalitiċi, tempji mibnija b'ġebel tas-sew kbir. Bosta minn dawn in-nies preistoriċi kellhom qima speċjali lejn dik li llum insejħula il-Mara l-Ħoxna. Din hija replika, jiġifieri kopja tal-ikbar statwa tal-Mara l-Ħoxna li sibna. Sibnija fit-tempji ta' Ħaltarxin. Din hija l-istatwa proprja li sibna Ħaltarxin. Ħadniha fil-Mużew tal-Arkeoloġija li jinsab il-Belt. Fil-mużew din l-istatwa hija protetta mix-xemx, mix-xita u mir-riħ li jistgħu jagħmluha ħafna ħsara. U la qegħdin insemmu dawn il-postijiet ta' qima antiki, it-tempji megalitiċi, ma nistgħux ma ngħidux li għandna tassew għaliex inkunu kburin bihom. It-tempji tal-Ġgantija fix-xara Għawdex pereżempju huma madwar 1000 sena eqdem mill-piramidi tal-Eġittu. Dan huwa l-ipoġew ta' Ħalsaflini li jinsab ġewwa Raħal Ġdid. Ipoġew ukoll nistgħu ngħidu li kien post fejn wieħed imur biex jagħti qima lill-Allat li jemmen fihom, però l-ipoġew kien jintuża l-iktar biex fih jindifnu il-mejtin. Allura x'inhi d-differenza bejn tempju u ipoġew? Id-differenza hija li fil-waqt li tempju insibuh mibni il fuq mill-art, ipoġew ikun imħaffer taħt l-art. Jgħaddi żmien u l-bniedem jibda juża l-kitba. Mill-preistorja allura nidħlu fl-istorja. Jaslu Malta il-Feniċi, warahom jiġu il-Kartaġiniżi, dawn kellhom iċedu lir-Rumani. Fi żmien il-ħakma Rumana tħaffru diversi katakombi. Il-katakombi wkoll kienu mħaffrin taħt l-art. Minn barra li kienu jidfnu il-mejtin fihom, kienu wkoll joffru xi talb b'tifkira tal-mejtin midfuna hemmhekk. L-iktar katakombi magħrufa huma dawk ta' San Pawl fir-Rabat u ta' Sant'Agta fir-Rabat ukoll. Ikompli għaddej iż-żmien. Il-Gżejjer Maltin jaqgħu taħt l-Arab. F'dan iż-żmien ta' ħakma Arbija ftit li xejn kien baqa' twemmin fil-fidi nisranija. Il-fidi nisranija reġgħet bdiet tikber u tixteret f'Malta u f'Għawdex minn wara il-miġja tal-Konti Ruġġieru u n-Normanni. Bil-mod il-mod bdew jinbnew bosta knejjes żgħar li llum insejħulhom kappelli. F'dan il-post li qed taraw fir-ritratt darba kien hemm kappella. Ninsabu f'post magħruf bħala il-Baqqari fil-limiti taż-Żurieq. Int u sejjer ħalfar. Naraw kif ħafna mill-kappelli li kellna mxerdin madwar il-kampanja illum kważi inqerdu għal kollox. Il-Knisja bdiet torganizza ruħha f'taqsimiet li llum insejħu parroċċi. Kull parroċċa beda jkollha knisja kbira mhux ħażin
u bosta kappelli żgħar imxerdin lawn u lin ma' kullimkien. Kważi kull belt u raħal Malti u Awċi għandu knisja kbira u numru ta' kappelli oħra żgħar. Nieħdu eżempju. Din hija l-knisja prinċipali tar-raħal taż-Żurrieq. Naraw imbagħad kif imxerdin madwar iż-Żurrieq insibu ħafna kappelli żgħar oħra. Normalment knisja ikollha koppla u kampnar jew tnejn. Knisja speċjali hija dik tal-Gudja illi fiha 3 kampnari. Fil-kampnar imbagħad insibu l-qniepen. Il-qniepen jistgħu jdoqqu kemm xi mogħta fer-riħija kif ukoll xi tokki ta' dwejjaq u ta' niket. Ninnutaw kif sa ftit ta' żmien ilu fil-knejjes u l-kappelli tagħna ma kienx jintuża il-konkrit. Din hija l-Knisja tal-Mosta. Il-koppla kbira tagħha hija magħrufa bħala ir-rotunda. Innutaw kif kollox inbena bl-użu tal-ġebla biss, ġebla fuq oħra. Konkrit ma ntuża xejn. F'ħafna kappelli u knejjes antiki għadna nistgħu naraw is-soqfa magħmulin mix-xorok li kollha jistrieħu fuq ħnejjiet kbar li huma wkoll mibnija mill-ġebla tal-Franka. Innutaw is-saqaf tal-Knisja ta' bir miftuħ fil-limiti tal-Gudja. San Girgor fiż-Żejtun. U ħall mill-Lieri fil-limiti taż-Żurrieq. Illum sirna nużaw ħafna il-konkrit fil-bini tal-knejjes tagħna. Din hija l-Knisja tal-Fgura. Hija knisja moderna u għalhekk fiha intuża ħafna il-konkrit. L-istess nistgħu ngħidu għall-Knisja ta' Santa Teresa ġewwa Birkirkara. Innutaw l-użu tal-konkrit fil-kostruzzjoni ta' din il-Knisja. Il-Knisja prinċipali ta' Malta hija il-Katidral. Il-Katidral ta' Malta jinsab l-imdina u huwa iddedikat lil San Pawl. Fil-Katidral l-Arċisqof ta' Malta imexxi ċerimonji kbar bħalma huma dawk tal-Miliet u tal-Għid il-Kbir. Għawdex ukoll għandu l-Katidral tiegħu. Dan jinsab fiċ-Ċittadella u huwa iddedikat lil Santa Marija. Interessanti kif il-Katidral taċ-Ċittadella f'Għawdex m'għandux koppla, imma minn ġewwa jidher qisu għandu koppla bħal ta' knejjes oħra. F'Malta għandna wkoll nies li jemmnu f'reliġjonijiet differenti. Il-Musulmana li jkunu Malta, pereżempju, imorru jitolbu fil-moskeja li tinsab Kordin ġewwa Raħal Ġdid. Din hija l-Knisja tal-Vitorja fil-Belt Valletta. Din il-Knisja għadha kif ġiet restawrata. Ix-xogħol tant sar tajjeb illi ġiet qisha ġdida. Taħsibha għada kif inbniet fi żmien il-Gran Mastru Jean de Vallet. Huwa importanti li nibżgħu għal postijiet ta' qima li għandna madwarna, sew jekk il-post ta' qima huwa tempju preistoriku, kif ukoll jekk hija kappella fil-kampanja jew knisja f'nofs ta' belt jew raħal.